Diskussjoni mtella mill-League of Young Voters ġabret flimkien diversi kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew mit-tliet partiti politiċi ewlenin. Fl-istess waqt kien preżentat stħarriġ dwar l-opinjoni taż-żgħażagħ dwar l-Unjoni Ewropea. Is-Segretarju Parlamentari għar-Riċerka, Innovazzjoni, Żgħażagħ u Sport Chris Agius qal li tajjeb li l-kandidati jħeġġu iżjed żgħażagħ biex ikunu attivi u interessati f'dak li qed jiġri madwarhom. Dan għaliex mill-istħarriġ irriżulta li 37.4% ħassew li l-Parlament Ewropew ma jagħtix każ l-aspirazzjonijiet taż-żgħażagħ u kważi 30% ma jafux l-ismijiet tal-MPs Maltin li għandna bħalissa. Il-kandidat Miriam Dalli saħqet li żgħażagħ huma l-futur u li għaldaqstant għandna nresqu l-politika lejhom. Hija faħret l-inizjattiva tal-Gvern li joffri l-privat għall-istudenti tal-O-Level. Qalet li huwa importanti li nieħdu ħsieb lil dawn iż-żgħażagħ u ma nħalluhomx jitilfu. Cyrus Engerer sostna li l-Unjoni Ewropea toffri ħafna opportunitajiet. Żied jgħid li rappreżentanza iktar żagħżugħa fil-Parlament Ewropew tista' tfisser li dan jersaq iktar qrib tal-bżonnijiet tagħhom. Min-naħa tiegħu Alfred Sant sostna li f'Ewropa ta' Nazzjonijiet ix-xogħol ta' MPs Maltin huwa li jaħdmu fl-interess tal-Maltin u l-Awċin. Qal ukoll li l-qatt huwa problema fl-Unjoni Ewropea kollha u huwa waħda mill-isfidi li rridu naffaċċjaw bħala pajjiż. Marli Mizzi tkellmet dwar in-numru ta' proġetti li jistgħu jagħmlu użu minnhom l-istudenti bħalma huma l-Erasmus u l-Comenius. Saħqet li l-membri parlamentari Ewropej jistgħu jkunu ta' għajnuna l-istudenti biex jagħmlu użu minn dawn l-għodod bl-aqwa mod sabiex isaħħu l-istudji tagħhom u jsibu xogħol. Lino Bianco ukoll enfasizza l-ħtieġa tal-partiċipazzjoni taż-żgħażagħ. Tkellem dwar il-ħtieġa ta' mobilità soċjali u qal li l-edukazzjoni hija ċavetta biex iż-żgħażagħ ikollhom iktar opportunitajiet fil-ħajja.